Il-poplu huwa ħerqan biex igawdi dawn il-jumejn mill-isbaħ bil-preżenza ta' Papa Franġisku fostna. Sostna dan l-Isqof Awżiljarju Monsinjur Joe Galliakurmi li fil-kummenti lil Net News insista illi il-Papa Franġisku nnifsu għamela premura illi minkejja kollox xorta waħda jiġi jżur lill-Gżejjer Maltin. Il-Papa irid jgħinna biex narfu il-valuri li jibnu dawk is-soċjetà Maltija u li jgħinuna biex ngħixu tassew b'dinjetà u nirrispettaw u nożżu il-ħajja tagħna u tal-oħrajn, u speċjalment ukoll b'attenzjoni lil dawk li huma l-aktar fil-bżonn. U insista li l-poplu Malti Wawċi għandu jgħin biex tisaħħaħ l-għaqda u naħdmu kontra dak li jfixkilna. L-Isqof Galliakurmi stqarr li għall-Knisja f'Malta din iż-żjara apostolika hija waħda ta' importanza kbira u deskriva dan il-vjaġġ bħala wieħed li jaqgħad il-pajjiż fl-imħabba u li jagħti wkoll it-tama. Importanti ħafna li aħna nilqgħu il-Papa, nilqgħu bil-ferħ, b'entużjażmu, però ovvjament ma tkunx festa biss ta' jumej imma tħalli tassew il-ġid fl-eruq tal-ħajja tagħna, fl-eruq bħala Knisja u fl-eruq bħala soċjetà. Franċisco Catania, għal Net News.